prospemmek lil Nikola Hemet. Issa sa nibdew niskellmu dwar il-konkorsi ta' sbuħija fost il-minorenni. Ftit ta' xurilu wkoll il-Parlament Franċiż ivvota fil-Parlament biex il-konkors ta' sbuħija fost tfal li għandhom inqas minn 16-il sena jinqataw darba l dejjem. Naraw daqsxejn mistiedna x'jaħsbu. Nibdew forsi b'Valerja. Valerja, inti personalment taqbel li tfal taħt 16-il sena jieħdu sehem f'konkorsi ta' sbuħija? Taqbel u għaliex? Ħajlek il-laq, għandek vantaġġ u żvantaġġ. Ħajlek x'inhu minn ħanibda mill-vantaġġ. Il-vantaġġ huwa li persuna tifla tifel talli ma tieħu telfa u rebħa. Fl-aħħar mill-aħħar jiena nemmen li kulħadd sabiħ fil-dik tiegħu, fent? Min m'għandux minn barra għandu minn ġewwa dik nemmenha jiena u modeling mhux biss buħija, kollox personalità, Ingliż, skola, kollox jaraw. Anka fit-teens jiġifieri, kollox meta jidħlu competitions. Imma tfal taħlilhom dak l-element ta' kompetizzjoni minn qed għadha stant tenera. Speċi ma tarax? Ħanejlek ħafna drabi jeżistu tfal eżempju li jkunu mistħin ħafna drabi jidħlu biex ineħħu l-mistħija tagħhom jew il-ġenituri tagħhom. Inaħulhom il-mistħija tagħhom dik naqbel ħafna magħha l-arħaġa ħanejlek x'inhi l-arħaġa. Meta l-ġenituri jimpikaw dik l-arħaġa, dik hija l-ar. Ħanejlek il-għalax meta din tidħol il-pika tal-ġenituri m'għadix bejn tfal il-ħaġa. Dik hija waħda mill-affarijiet li l-ġenituri jagħmlu ħażin. U t-tfal neġa' ngħidha għandek żvantaġġ u mhijiex essaġġ ħażin, ħanejlek il-għalha mhijiex essaġġ ħażin għax inti qed titgħallem persuna it-tija il-go ahead u inti meta tidħol timmodella kemm għat-tfal u kemm għall-kbar trid titgħallem qabel ma tidħol timmodella. Klawdja. Ma nistax nifhem għaliex qalet li tfajla tifla tkun tistħi. Jiġifieri jekk neqbad nitfaħa f'competition f'dak id-dawl u f'dak in-nies naħseb għara x-xokħan tiegħha. L-ewwel net tieħu training. L-ewwel darba. Tmur għandi trainers u jitrejnjawha huma. U jġibulha l-konfidenza. Naħseb hemm ħafna aktar mezzi kif tfajla nagħtiha training biex toħroġ mill-mistħija milli qed nitfaħħa hemmhekk qed jiġġudikaw fuq is-sbuħija tagħha. Kull tfajla jew tifel fajnejn omma u missiera hija li żbaħ għalihom. Issa, tajliex differenzi hemm jekk qed noħduhom futbol, jekk qed noħduhom xogħol qed tisfen jew qed kanta, mhux xorta competition, imma le, dik hija challenge. Dik jista' jekk kienet tifla kif inhi tifla jekk qed tiġi ġudikata fuq is-sbuħija tagħha. Sa kemm l-għamlux plastic surgery jew nbidlu l-figura tagħha, ħatibqa' kif inhi, ħatiġi ġudikata, tiġi xtajla x'titgħallem u ma titgħallimx tifla żgħira. Imma jekk fil-futbol eħe challenge u darba oħra ħajja mill-aħjar jew is-sfin jew il-vuċi tiegħu il-vuċi tagħha jew ħadd tiġi għall-aħjar hemmhekk hemm mod fej alright qed insaħħilha il-personalità tagħha. Inti meta tirbaħ jew titlef mhumiex il-ġurija din jgħidulek inti kemm inti kera jew inti m'intix sabiħa. Għat ma jidu għek il-ġurija. Jina ġaċ kont kemm il-darba. Ovvjament, ħanara minnu l-izbaħ, beauty contest, ħanara l-izbaħ. L-izbaħ jiva, imma l-personalità tara. Personalità jek kien kun ġaċ. Jina fil-Miss World Ball ta' namel test ta' judging, ovvjament, Miss World ma jintrebaħx fil-izbaħ tfajl, ovvjament, kullħat sabiħ ikun. Imma jina edha ġaċ biex nara, jima nafx għandek ġewa. Għalhekk ikun hemm xejdulu qabel tal-personalità? Ija, ma dak il-ħin jien meta qed nara ma kontx ġaġġ fil-personalità. Inti meta tidħol f'tat-teens ikunu għadhom żgħar it-tfal jeżistu. L-ewwel ħaġa ħana jkun ħadd idaħħal din il-personalità, skużani. Jekk jiena m'inhiex ħammur barra nikkompeti, mhux qed ngħid għax jiena liċenzja ta' minn Miss World, imma jekk jiena m'inhiex ħammur barra nikkompeti, m'għandix għalfejn noqgħod nagħmel test ta' kemm naf nitkellem bl-Ingliż u personalità. Għax issa llum kulħadd bil-personalità modeling m'għandux jaqsam xejn, skużani fl-opinjoni tiegħi, il-personalità nuża. Jekk jiena ħammur nirrappreżenta lill-pajjiżi f'konkors bħal Miss World jew xi ħaġa ikbar. Intom tużaw fil-kastra. Ovvijament, ma nistax nibat fil-ma t-tkrenġ bl-Ingliż, jom għandix personalità.